kollaborazzjoni u ħidma konġuta. Dan huwa l-proġett tal-Mediterranean Excellence Network li nħoloq blan li tiżdied il-mobilità tal-ħaddiema żgħażagħ Maltin kif ukoll sqallin bil-ħolqien ta' orjentazzjoni konġuta u servizzi ta' appoġġ għall-impjiegi u internships. Din il-kollaborazzjoni qed tissir bejn l-istituzzjonijiet pubbliċi, ċentri tal-impjiegi sqallin u Maltin, istituti tekniċi, kif ukoll aġenziji u korpi assoċjattivi u privati fis-suq tax-xogħol fiż-żewġ gżejjer, prinċipalment fis-setturi tal-protezzjoni ambjentali, it-turiżmu sostenibbli, l-ekonomija blu u l-kwalità tal-ħajja u s-saħħa taċ-ċittadini. Dan il-proġett qiegħed isir ukoll b'kollaborazzjoni mal-Media.Link fejn diversi studenti sqallin għamlu 6 xhur jaħdmu hawn sabiex jitgħallmu, kif spjega l-kap tal-operazzjonijiet Karl Kuder. We would love to have more students with us. I think the experience we've had with the students that we had so far, now we've built a whole team around interns, around your interns, around the interns that you sent us. So we're going to hopefully need more students to make our social media team grow better. Sażuh li għamel 6 xhur hawn sostna li tant kemm oġbitu din l-esperjenza u Malta, nispiċċa baqa' hawn, tant li kkonvinċa lil ħuħu l-ħabibtu jiġu Malta wkoll sabiex ikollhom din l-esperjenza.